Konsulent internazzjonali tal-politika dwar id-droga faħħar il-liġi Maltija dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Steve Rolls, li reċentament kien f'Malta fejn tkellem f'konferenza dwar l-użu tal-kannabis għal skop rekreattiv, tkellem dwar il-fatt li f'Malta bdew l-assoċjazzjonijiet li fihom tkun membru u tikseb b'mod legali is-sustanza tal-kannabis. Fi kliem Rolls, il-fatt li l-liġi Maltija tesiġi li dawn l-assoċjazzjonijiet iridu jaħdmu fi skop li ma jagħmlux liħ u mingħajr ma jirreklamaw lilhom infushom, dan huwa suċċess garantit minnu innifsu tal-liġi Maltija li għaddiet mill-Parlament f'nofs Diċembru li għadda. Rolls, li ġie kwotat mill-Malta Today, qal li l-liġi Maltija tispikka fuq ta' pajjiżi oħrajn għaliex m'hemmx inċentiv taqlih għall-assoċjazzjonijiet li jaqsmu il-prodott tal-kannabis fost il-membri. Il-liġi Maltija tispeċifika li ma tistax tkun membru f'aktar minn assoċjazzjoni waħda u inti ma tistax tiġi arrestat jekk ikollok sa 7 grammi tal-kannabis għall-użu personali. Il-liġi tajt ukoll li jekk ikollok aktar minn 7 grammi iżda inqas minn 28 gramma ta' kannabis tittella quddiem tribunal presedut mill-Kummissarju għall-Ġustizzja u mhux qorti kriminali. Dan apparti li l-liġi Maltija tagħti ċans li tkabbar sa 4 pjanti f'darek. Rolls saħaq li dan kollu jagħmel il-liġi Maltija b'saħħitha fuq dawk ta' pajjiżi oħra hekk kif isemmi l-Olanda u jgħid li f'dan il-pajjiż hemm ħwienet li jipprovdu il-prodott tal-kannabis iżda li dan l-istess prodott jinkiseb mill-ħwienet mill-organizzazzjonijiet kriminali. Rolls żied jgħid li liġi Maltija hija storika minnha nnifisha għaliex jagħmilha l-ewwel waħda fl-Unjoni Ewropea li mhux biss tħares lejn id-dekriminalizzazzjoni iżda anke lejn l-ikkun smar tal-prodott tal-kannabis mingħajr profitt. Fil-kuntest li diġà bdew ikun hawn assoċjazzjonijiet li wieħed jista' jissieħeb fihom biex jikseb b'mod legali l-prodott tal-kannabis, Steve Rolls saħaq li skont il-liġi Maltija dawn l-assoċjazzjonijiet iridu jagħtu informazzjoni ċara dwar il-prodott u r-riski marbuta mas-saħħa. Semma wkoll kif dawk il-persuni li jbijaw il-kannabis b'mod legali għandhom ikunu imħarġa u jagħtu informazzjoni korretta. Rolls spjega kif il-liġi Maltija talmet minn dak li ġara fid-dinja fuq il-beħ tal-alkoħol u t-tabak fejn kumpaniji kbar spiċċaw jinkoraġġixxu l-użu tal-alkoħol u t-tabak għaliex kellhom skop taqlih. Hawn saħaq li l-liġi Maltija dwar l-użu responsabbli tal-kannabis hija differenti għaliex il-mezz legali ma jħares lejn l-ebda skop taqlih. Intant fil-bidu din is-sena twaqfet l-awtorità dwar l-użu responsabbli tal-kannabis immexxija minn Mariella Dimek, psikoterapista li għal 21 sena ħadmet mal-Caritas. Il-President ta' Malta Dr. George Vella li kien iffirma l-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis wara li għaddiet mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż kien irrimarka għall-esperjenza tal-membri tal-bord tal-awtorità.